Fi stqarrija xotta ta' sentenza tard is-sibt filgħaxija d-Dipartiment tal-Informazzjoni ħabbar li l-kap ta' servizzi segreti f'pajjiżna Godfrey Scicluna issospenda lilu nnifsu mill-kariga u dan sa ma jintemmu l-proċeduri kriminali kontra tiegħu fuq dik li l-istess dipartiment sejjaħ bħala allegazzjoni ta' involviment f'inċident involontarju u aċċidentali ta' traffiku. Jirriżulta li dan l-inċident seħħ f'Ġunju tas-sena li għaddiet iżda nżamm moħbi għal kollox għal 8 xhur sħaħ u l-istqarrija tad-Dipartiment tal-Informazzjoni ħarġet biss għaliex il-Gvern kien konxu li l-ħadd filgħodu kienet ser tkun ippubblikata storja dwar dan l-inċident mill-Gazzetta Malta Today. Fil-fatt il-Kummissarju tal-Pulizija kkonferma mal-Malta Today li sar jaf b'dan il-każ wara mistoqsijiet illi baditlu din l-istess gazzetta u qal li l-Korp tal-Pulizija ma setax jieħu passi dwar dan il-każ minħabba li ma kellu l-ebda idea tiegħu. Huwa mifhum li Scicluna rriversja l-vettura tiegħu fuq anzjan li kien mixi fit-triq u konsegwenza tal-ġrieħi serji li ġarrab dan l-anzjan spiċċa kellu jiddaħħal l-isptar. Tard il-ħadd wara nofsinhar in-News Portal tal-Malta Today rrapporta li l-familjari tal-anzjan għamlu kuntatt magħhom biex jinfurmawhom li l-anzjan miet ftit wara nofs il-lejl. Is-servizzi segreti f'pajjiżna kien il-moħħ wara qatt ta' investigazzjonijiet li saru bit-tapjar tat-telefon fuq l-eks imħallef Raymond Pace, John Dalli u Silvia Zammit. Is-servizzi segreti kienu fl-aħbarijiet anke fl-aħħar jiem matul din il-kampanja elettorali meta sar magħruf li għaddew kaxxa b'dokumenti dwar il-kumpanija ta' George Farrugia lill-Ministeru ta' Tonio Fenek biex dan jgħaddiha lit-Tax Compliance Unit. Din il-kumpanija kienet involuta fl-iskandlu tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Lena Malta.